Fid-diskors mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Elix Aġus Saliba waqt il-jumejn ta' attivitajiet li qed jorganizza l-Partit Laburista bilan li jfakkar il-ġid tal-Maltin ġie mħabbar li mill-ewwel ta' Mejju li ġej se tirritorna l-Battle of Flowers. Aġus Saliba qal li din l-inizjattiva qed titnieda biex il-Kumitati Lokali Laburista jieħdu sehem fiha bl-ispejjeż issussidjati mill-Partit Laburista stess. Ġie spjegat li s-sejħa hija miftuħa l-kumitati lokali li se jissieħbu ma' karristi Maltin u Għawċin biex fl-ewwel ta' Mejju jerġa' jkollna festa kbira fil-Belt Valletta. Iddeskriva din l-inizjattiva bħala tradizzjoni antika li m'għandix tintilef u għalhekk ħeġġeġ lill-kumitati lokali jikkonkorru bih ġarhom. Tradizzjoni li għandha sinifikat qawwi għall-Partit Laburista u għall-ikbar festa li niċċelebraw bħala partit fl-ewwel ta' Mejju. Bħala amministrazzjoni ħassejna li għandna nerġgħu nirreattivaw nerġgħu nqajmu mill-ġdid din it-tradizzjoni illi ħabbarna ġajna mill-ġdid illum. Sa dan it-tant id-deputat mexxej ta' rendikont tal-ħidma li qed issir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li din is-sena jagħlaq 30 sena minn mindu nfetaħ bħala l-kwartieri tal-Partit Laburista u nnota li għaddejjin xogħlijiet infrastrutturali u restawr tal-faċċata bi flus li nġabru waqt il-maratona ġbir ta' fondi ta' Ġunju li għadda. Hawn innota li wara tnedija tal-muniti kommemorattivi ta' 30 sena mill-ftuħ tal-kwartieri tlestissa l-ewwel abbozz tagħhom, muniti li jirrappreżentaw l-istorja taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Bosta huma dawk li qed jordnaw biex jixtru sett li se jkun lest fil-maratona ġbir ta' fondi ta' Diċembru li ġej. Id-deputat mexxej tem jgħid li l-għaqda ngħixuha ta' kuljum b'ħidma l-kol flimkien biex il-Partit Laburista ikompli għaddej biex xogħol meħtieġ u riformi għall-pajjiż għall-ġid tal-Maltin.